Il-Kunsill Lokali taż-Żejtun ingħaqad ma' numru ta' kunsilli oħrajn li kisbu appoġġ mill-Aġenzija Leza fejn ingħataw finanzjament għal żewġ vetturi elettriċi, waħda minnhom biex tintuża mill-ħaddiema tal-Kunsill u oħra biex taqdi l-ħtiġijiet taż-żwieten. Dawn il-vetturi ġew finanzjati minn fondi tal-Leza li ħarġet 80% tan-nefqa u l-bqija tal-fondi nħarġu mill-Kunsill innifsu. Waqt ċerimonja tal-loti taż-żewġ vannijiet elettriċi kien hemm preżenti l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli. Hawnhekk intqal li fl-aħħar 3 snin il-Leza ħarġet aktar minn 3 miljun euro lill-kunsilli biex isarfuhom fi proġetti għall komunitajiet tagħhom. Ma dawn l-investimenti kif tħabbar fil-budget għal din is-sena, il-Leza se tinvesti wkoll fi proġetti teknoloġiċi fil-qasam tas-sigurtà fil-qalba tal-komunitajiet bl-użu ta' kameras tas-sigurtà bħala deterrent u kontra ġir kriminali jew abbużi fil-komunitajiet. Il-preżentazzjoni tal-vetturi saret lis-Sindku taż-Żejtun Doris Abela. Grazzi għal fondi mill-iskema mnedija minn Leza, il-Kunsill li benefika minn aktar minn 70,000 euro illi bihom akkwistajna żewġ vannijiet. Wieħed illi qegħdin naraw illum li se jkun qed jintuża fil-komunità kif ukoll anka għal nies vulnerabbli. U l-ieħor se jkun qed jintuża mill-ħaddiema tagħna sabiex jagħmlu x-xogħol manwali ta' kuljum.